In-nuqqas ta' forzar qed jipparalizza pajjiż ħieħ tant li resident qed iħossu mwarrab kaġun tan-nuqqas ta' riżorsi u limitazzjoni fil-kunsilli lokali ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza dwar il-kwalità tal-ħajja tar-residenti li dejjem ittonqos f'żoni turistiċi. Il-President ta' Flimkien l-Ambjent Aħjar Astrid Vella sostniet li n-nuqqas ta' pjanar wassal għall-isplużjoni fil-popolazzjoni u fis-sitwazzjoni li wasal fija pajjiżna diversi setturi mhux qed ilaħqu. Apparti minn hekk qalet li l-binjiet jiżdied b'mod sfrenat meta f'sena f'pajjiżna jiġu madwar 2.5 miljun turist, iżda biex jimtela tal-lanqas 80% tal-bini irid ikun hawn mill-lanqas 4.5 miljun turist fis-sena u allura dan ifisser li f'Malta hawn iżejjed bini. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Ippjanar Bjorn Bonello qal li fl-aħħar 10 snin kaġun tan-nuqqas tal-ippjanar holistiku diversi lokalitajiet qed jaffaċċjaw nuqqasijiet kbar fosthom problemi kbar ta' parkeġġ kif ukoll diversi ostakli fit-toroq. Is-Sindku ta' San Ġiljan Guido Dalli qal l-isplużjoni tal-popolazzjoni ħolqot problema kbira fil-ġbir tal-iskart hawnhekk huwa saħaq li ċitazzjonijiet mhux biżżejjed iżda l-awtoritajiet għandhom jagħmlu l-ispezzjonijiet. Apparti minn hekk Guido Dalli qal li wasal iż-żmien il-ftit familji li jgħixu fiż-żona ta' Paċeville għandha tingħata permess għal parkeġġ residenzjali dan sabiex ikunu jistgħu joħorġu minn djarhom. Waqt l-istess konferenza is-Sindku ta' Taslima John Pillow qal li saret kważi impossibbli biex wieħed ikun jista' jimxi fuq il-bankina bl-istabbilimenti joħorġu l-imwejjed u s-siġġijiet. John Pillow qal li wasal iż-żmien l-awtoritajiet jieħdu azzjoni dan għaliex ir-resident dejjem għandu jkun fiċ-ċentru. Min-naħa tiegħu il-Kunsillier f'isem il-Partit Nazzjonalista John Baptist Camilleri qal li Marsa Scala tilef il-karatteristiċi tiegħu dan hekk kif illum il-ġurnata sar qisu sit ta' kostruzzjoni u qal li din il-lokalità hemm problema kbira ta' drenaġġ kaġun ta' żieda qawwija tar-residenti. Il-kelliema kollha saħħu li l-kunsilli lokali għandhom jingħataw ir-riżorsi kollha meħtieġa kif ukoll il-poter li kellhom sabiex tkun tista' ssir il-ħidma neċessarja fil-lokalitajiet ta' pajjiżna.